Silvan Dalli wieħed minn ulied Salvu Dalli li hu mixli bil-qtil ta' ibnu Antwan xed quddiem il-Maġistrat Marcian Farrugia li ta' spiss kien jiġi meddet minn Antwan tant li kien qed jaħsibha jagħmel stanga wara l-bieb għal ukoll li ħuh kien ilu jabbuża mid-droga minn mindu kien tifel. Waqt is-seduta ta' tlieta, il-qorti ċaħdet għal darb'oħra it-talba tal-akkużat għal ħelsib mill-arrest. Kif komplit il-kompilazzjoni, xedet ukoll Susanna Blanchard illi spjegat kif qirat li l-vittma jasal id-dar f'ħalaxa dakinhar tal-qtil. Qirat li Antwan Dalli jasal fil-post, jidħol ġewwa u saħansitra semet il-ħoss tat-tir u l-vittma jokroblu ġie. Blanchard komplit tgħid li marrat lil ħadd aktar jidħol fir-residenza dakinhar u ma semet l-ebda diskors li ntqal qabel l-isparatura. L-ispetturi Keith Arnaud u Roderick Attard qegħdin imexxu l-prosekuzzjoni f'dan il-każ. L-avukati Lennox Vella u Marisa Mifsud qegħdin jidhru bħala avukati difensuri għal Dalli filwaqt li l-avukati Kathleen Green ma' Franco De Bono u Francesca Zarb qegħdin jidhru bħala parte ċivile.